Rumen ta' 42 sena ġie kundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li nstab ħati li vvandalizza il-bombi bi graffiti. Fil-qorti Ionut Cesar Marin ġie mixli l-pinġa qalb u kiteb I love you Dali ma port de bomb, jew kif inhu magħruf aħjar bħala il-bombi. Fil-qorti ntqal li l-ħsarat jammontaw għal kważi 800 euro. Quddiem il-maġistrat Lara Lanfranco ir-Rumen ammetta l-akkużi miġjuba kontrih u ġie kundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin fil-waqt li ġie multat 6,000 euro u ġie ordnat ukoll iħallas l-ispejjeż marbuta mar-restawr. Raġel ta' 37 sena mill-Mali nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' traffikar ta' persuni u dokumenti folots fost oħrajn. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-Ispettur Carl Roberts spjegat ir-raġunijiet wara l-arrest tal-imputat fuq 4 akkużi differenti. Ġie spjegat li fl-20 ta' Ottubru li għadda nqabdet persuna barranija fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li kienet se tivvjaġġa minn Malta lejn Franza. Din kellha passaport tan-Niġerja u karta tal-identità tal-Italja li wara diversi investigazzjonijiet ir-riżulta li kienet falsa. Waqt l-interrogazzjonijiet il-persuna qalet li xtrat il-karta tal-identità minn persuna mill-Mali għal 1,000 euro. Qalet li din marret tiltaqa' miegħu fil-Pjazza ta' Raħal Ġdid u tagħtu d-dokumentazzjonijiet li kellu bżonn. Ir-riżulta wkoll li allegatament anke ilu jsir għal diversi xhur ma' nies differenti, fosthom il-familja tiegħu biex jaħarbu lejn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Hekk kif id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal din it-talba fuq diversi raġunijiet fosthom ħafna dokumenti folots li għandu aċċess għalihom l-imputat u bekk hemm ċans li jaħrab minn Malta. Wara li semet is-sottomissjonijiet miż-żewġ naħat il-qorti mexxija mill-Maġistrat Lara Lanfranco ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest. David Jimenez Madrigal ta' 22 sena minn Spanja baqa' jinżamm arrestat wara li ġie akkużat li importa reżina tal-kannabis bil-posta u tressaq quddiem il-qorti fejn ġie spjegat mill-prosekuzzjoni li l-pulizija qed tfittex lil dak li hu maħsub bħala kompliċi tal-imputat. Il-prosekuzzjoni spjegat li uffiċjali ta' dwana interċettaw il-pakkett indirizzat fuq proprjetà f'Taslima. Il-pakkett kien jinkludi kaxxa tal-logħba Ludo u li fiha kellha 400 gramma reżina tal-kannabis. L-imputat ġie arrestat it-tnejn kif mar biex jiġbor il-pakkett minn ħalluqa. Fil-waqt li wieġeb mhux ħati u baqa' jinżamm arrestat fil-waqt li l-assi tiegħu ġew ifriżati.